19 l-organizzazzjoni mhux governattiva, akkademiċi u individwi ħeġġew lill-membri parlamentari Maltin sabiex jadottaw miżuri pożittivi li jwasslu għall-Parlament b'rappreżentanza ekwa bejn is-sessi. Huma notaw li minkejja l-azzjoni pożittiva li ttieħdet mill-partiti ewlenin u xi suċċessi li nkisbu għad hemm ħafna xkiela nisa fil-politika u li mill-1947 li hawn ftit sar progress. Dan hu rifless fil-fatt li Malta tinsab ta' qabel tal-aħħar mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ma' dak li għandu x'jaqsam ma' rappreżentanza femminili. Saħqu li parlament inklusiv huwa kruċjali sabiex il-bżonnijiet, l-isfidi, l-aspirazzjonijiet u l-idejat tan-nisa jintlaħqu. Qalu li mhuwiex ġustifikat li 85% tas-siġġijiet parlamentari huma okkupati mill-irġiel. Huma qablu ma' studju mill-Parlament Ewropew li fl-kliem huwa rifless fir-realtà nazzjonali tagħna. Dan l-istudju qal li miżuri pożittivi ma jiddiskriminawx imma jikkumpensaw għall-ostakli eżistenti li jwaqfu lil mara milli tokkupa karika politika. Dan joffri l-opportunità wkoll li l-partiti politiċi jibdew iħarsu lejn il-mara bħala persuna kompetenti u li għandha x'toffri. L-istudju jgħid ukoll li l-mara hija kwalifikata daqs ir-raġel, iżda dan ma jingħatax importanza f'sistema dominata mill-irġiel. Qal ukoll li l-esperjenza tal-mara hija bżonjuża fil-ħajja politika u għalhekk assembleji politiċi għandhom jieħdu vantaġġ mill-kompetenza li teżisti fis-soċjetà. Għaldaqstant huma tennew li fil-klima politika preżenti wara dibattitu infurmat, il-membri parlamentari għandhom idaħħlu tibdil legali u strutturali li jtaffu jew saħansitra jneħħu l-barrieri li jiskoraġixxu lil mara minn parteċipazzjoni u suċċess fil-ħajja politika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.